Quddiem folla kbira fi Pjazza Kastilja li fosta spikkaw l-ilwien tal-bandiera Maltija, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela tkellem dwar l-irwol ta' kull ħaddiem f'pajjiżna biex jitfassal u jitwettaq futur aħjar. Waqt l-ewwel attività tal-massa f'jum il-ħaddiem wara 3 snin minħabba l-pandemija, il-mexxej Laburista tkellem dwar il-ħaddiema u d-deċiżjonijiet kruċjali li ttieħdu fl-aħħar snin biex il-ħobża ta' kuljum ta' kull wieħed u waħda minnha tiġi protetta. Dan wassal biex illum għall-ewwel darba f'pajjiżna għandna inqas minn 1000 persuna tirreġistra għax-xogħol. Illum huwa l-aktar li jistgħu jiċċelebraw nies jum il-ħaddiem għax qatt daqs illum ma kien hawn ħaddiema f'dan il-pajjiż. Kważi 275,000 ħaddiem ikkumparati mal-2013 qed nitkellmu fuq 100,000 ħaddiem iżjed fis-suq tax-xogħol. Il-Prim Ministru qal li ftit aktar minn xahar ilu il-poplu warrab fil-ġenb il-politika tal-passat u għażel ir-rebbija mwiegħda mill-Partit Laburista ta' bidu ta' perjodu sabiħ għal pajjiżna. Flimkien bis-sehem ta' kull ħaddiem dan il-futur jista' jitwettaq. Li nistgħu ngħidu bi kburija u li minkejja li fl-aħħar 3 snin ma ċċelebrajniex jum il-ħaddiem fil-pjazzezz, li l-ħaddiem iċċelebrajnieh ma' kull jum illi għadda. Iċċelebrajnieh bid-deċiżjonijiet li ħadna biex inħarsu l-impjiegi, biex ma nitfawx fuq il-ħaddiem biżijiet ġodda. Dr. Abela semma diversi investimenti u miżuri fl-edukazzjoni li għandhom lan li jtejbu l-ħiliet għal xogħlijiet ta' kwalità. Semma kif is-sena l-oħra, meta konna għadna f'pandemija, kien hawn 300 miljun euro f'investiment ġdid u għalhekk l-importanza tal-edukazzjoni għaliex ix-xogħol li qed jinħoloq iħallas tajjeb. Semma proġetti kbar fis-settur tal-manifattura u niċċeġġ ġodda bħal-farmaceutika, elenka wkoll oqsma bħall-avjazzjoni u l-mediċina. Dil-ġimgħa stess kellna l-Awtorità tal-Mediċini illi evalwat u approvat 2 liċenzji oħra fil-qasam tal-kannabis mediċinali li se jkunu qed joħolqu impjiegi anzi ngħidulhom jiena karrieri speċjalizzati. Imbagħad ir-riċerka u l-iżvilupp illi saru ċentrali fuq oqsma tax-xjenza u t-teknoloġija u s-sostenibilità li huma niċeġ ta' tkabbir ekonomiku kbar għal pajjiżna. U liedna għandhom futur sabiħ, xogħol ta' kwalità, xogħol li se jiftħilhom orizzonti ġodda. Jiem qabel tisok tal-ħidma parlamentari b'tim ġdid, frisk u b'esperjenza, il-Prim Ministru qiegħed aktar ħidma biex dan il-pajjiż ikollu l-prosperità ġdida li tant tixraqlu. Dan billi l-1000 proposta li ġew ippreżentati quddiem il-poplu ftit aktar minn xahar ilu jieħdu l-ħajja u jitwettqu. Fil-budget illi ġej se nkunu qegħdin nibdew naħdmu fil-ġimgħat li ġejjin u nkomplu fix-xhur li ġejjin dwar kif sejrin nagħtu l-ewwel imbuttatura kbira lill-manifest elettorali Malta flimkien lesti biex niġġeddu u nibqgħu noħorġu b'idejat ġodda flimkien magħkom. Hekk biss nistgħu nibqgħu il-futur flimkien irridu nkomplu fit-triq li bdejna tant snin ilu. Pajjiż li jkun wieħed aktar ġust, pajjiż li jkun wieħed aktar ħanin. Għawdex u Malta isbaħ, għawdex u Malta fejn kulħadd jista' jaspira u jikseb l-aspirazzjoni tiegħu. Għawdex u Malta flimkien. Nirringrazzjakom.